Simon Busuttil irrid li titwaqqaf milli tixxandar produzzjoni politika tal-Partit Laburista għal dan il-għan marant l-awtorità tax-xandir u l-qorti. Wara li fl-aħħar xhur ma laqas sfidi biex jispjega dwar kemm ħadu kuntratti kumpaniji li kien fihom hu, issa Busuttil irid iwaqqaf produzzjoni li titkellem dwar kuntratti u direct orders li ħadet il-kumpanija Europa Research and Consultancy Services li tagħha Simon Busuttil kien direttur. Mxejna on the whole bil-meritokrazija. Weġiba tiegħi jiena Li inti tintażel ma ngdibx. Din il-produzzjoni politika xandret ukoll fuq l-Istazzjon Nazzjonali u l-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil ressa ilment lill-awtorità tax-xandir. Hawn talab li titwaqqaf il-produzzjoni politika tal-Partit Laburista b'effett immedjat. Fuq din il-produzzjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil fetaħ ukoll kawża ta' libel kontra l-Partit Laburista. Ġew ġibtek trid nerġa' nibda mill-bidu.